L-ismijiet tal-miljunarji li xtraw il-passaport Malti matul is-sena li għaddiet kienu pubblikati, iżda għal darb'oħra isimhom nizzel f'lista waħda ta' persuni li saru ċittadini Maltin matul l-2016 mingħajr ebda distinzjoni bejn min xtara l-passaport u min kiseb iċ-ċittadinanza permezz ta' naturalizzazzjoni. Fl-2016 kien hemm 2182 ċittadini ġodda. Minn mintu daħlet l-iskema tal-beħ tal-passaporti fl-2014, il-lista alfabetika jinqasma skont l-isem minn flok il-kunjom kif jiġri s-soltu. B'dan il-mod, familji li xtraw il-passaport ma jkunux wara xulxin fil-lista kif jiġri fl-listi fejn l-individwi għandhom kunjom komuni. Il-Journal Times of Malta talab informazzjoni l-Uffiċċju tal-Prim Ministru sabiex jipprovdi l-listi ta' min sar ċittadin ta' Malta permezz tal-iskema tal-beħ tal-passaporti. Sa issa il-Gvern baqa' ma ta' ebda informazzjoni u f'dawn l-aħħar 3 snin irreżista diversi talbiet dwar informazzjoni ta' dawn il-miljunarji li xtraw il-passaport Malti li jagħti aċċess għal 27 pajjiż ieħor membru tal-Unjoni Ewropea. Skont ir-regolatur maħtur mill-Gvern ftit aktar minn 1100 persuna applikaw għal passaport Malti għalihom u għal medja ta' żewġ persuni oħra li huma dipendenti fuqhom. L-applikanti prospettivi jridu jħallsu 650,000 euro lill-Gvern u jinvestu fi proprjetà jew bonds għal 5 snin. Skont il-listi uffiċjali l-maġġoranza kbira tal-applikanti ġejjin mill-Asja u l-Vant Nofsani.